jien jisimni Kristjan Kolombo, nemmen lill-bniedem hu responsabbli li joħloq dinja aħjar. Xi tfisser li tkun umanist? Ara, l-kelma umanist hija pjuttost tintuża f'ħafna modi, però naħseb kieku kelli niġbora f'sentenza waħda li tkun umanist tfisser li inti temmen fil-kapaċità tal-bniedem li jsolvi l-problemi tiegħu innifsu. Li biex ngħidu hekk m'hemmx xi forza esterna li ħad tiġi ssalvaħ. Aħna għandna bżonn inħarsu lejn anfusna, lejn ir-riżorsi tagħna, lejn il-kapaċitajiet tagħna bħala bnedmin. Biex noħolqu dinja aħjar fl-aħħar mill-aħħar. Iġifieri b'mod skiet intom ma temnux li jeżisti xi tip ta' Alla? Ħanejdlek li temmen f'Alla u tkun umanist mhux totalment inkompatibbli. Iġifieri jekk inti temmen li sta għalina li nieħdu ħsieb ta' nanfusna u temmen f'xi tip ta' Alla forsi astratt, mhix impossibbli. Però ħanejt san se jaħlu hekk l-Alla Kristjan li jisu jgħatem biex jisalvana u jgħat tiħu ħsiebna u hekk, ma tantxu kompatibbli f'dan is-sens mal-umanizmu. Però jiena nemmen li hemm ħafna nies li huma umanisti li fil-verità kif qed ngħidu huma qishom mhux ħajqogħdu jistennew qisu l-Alla jiġi jsalvhom biex ngħidlek, imma huma stess qegħdin jaħdmu biex ikollna dinja aħjar, jemmnu fil-kapaċità tal-bniedem li nagħmlu dinja aħjar. Li forsi qasi ma jsejħux li anfushom umanisti, imma fil-prattika, fil-mod kif jaħsbu, huma umanisti fil-verità. Aħna nomment inħobbu nsemmu tliet punti li nużaw ħafna il-loġika hija waħda mill-iktar kapaċitajiet tal-bniedem importanti, ibbażata fuq l-evidenza, ix-xjenza li hija kruċjali biex nagħmlu deċiżjonijiet fil-ħajja ta' kuljum, però daw waħedhom mhumiex biżejjed, irid ikun hemm l-element tal-kompassjoni. Ġifieri inti ma tistax ix-xjenza tħallija qisha blaridni biex ngħidlek tal-titlaqa' tiġri, għax tistgħu kif nafu li jiġri ġraw jisiru affarijiet li jweġġgħu l-bnedmin stess. Ġifieri qed ikun hemm il-bilanċ ukoll ma' din l-idea li aħna rridu neħdu ħsieb il-xulxin. Li aħna minkejja li nemmnu ħafna li għandna nkunu liberi, dik il-libertà tieqaf sa fejn ħadd tirfes fuq il-libertà ta' ħadd ieħor. Infatti jekk tħares lejn r-reliġjonijiet, ħassib xi ħaġa komuni li jiġili jsejħula liġi naturali. Jien naf li inti ma toqtolx il ħadd ieħor. Fil-verità, ma naħsibx li kien hemm bżonn xi reliġjon tgħidilna. Inħossu naturali li aħna ma nivaġġawx il-xulxin. Il-bniedem ilu jgħix f'komunitajiet għal miljuni ta' snin biex ngħidlek. Kieku ma kienx jirrispetta l-xulxin, il-bniedem ma setax jiffunzjona bħala soċjetà. L-iktar soċjetajiet li kienu jafu jieħdu ħsieb il-xulxin huma l-iktar soċjetajiet li baqgħu jeżistu. Ġifieri l-evoluzzjoni bil-fors ħolqitna li nikkoperaw ma' xulxin u nirrispettaw il-xulxin għall-inqas qed ngħidu fit-tribù jew f'komunità żgħira li konna ngħixu għal ħafna miljuni ta' snin. Inkun żbaljata jekk ngħidlek li qed inqabbel anke naqra qisu l-umaniżmu mas-suġġett tal-ethics? Bla dubju, bla dubju. Ġifieri l-umaniżmu jinbotta ħafna l-idea li aħna ngħixu ħajja moralment tajba. Aħna mhix sempliċement isma' jena l-bniedem huwa liberu u jista' jagħmel li jrid, anzi, biex aħna noħolqu d-dinja fejn nistgħu kulħadd jiffjorixxi u kulħadd joħroġ l-aħjar tiegħu innifsu, irid ikun hemm ħafna rispett u ħafna aċċettazzjoni. Jekk aħna ma nkunux miftuħin għall-idea ġodda għal min jista' jikkritikana, infatti l-umaniżmu norbtuh ħafna drabi wkoll mal-idea li inti tistaqsi u tikkritika. Ġifieri dawn huma affarijiet li jagħmlu l-umaniżmu xi ħaġa miftuħa. Persuna umanist u persuna għatew hija l-istess ħaġa? Mela, mistoqsija tajba ħafna, le l-tweġiba mhumiex l-istess. Li tkun għatew inti sempliċement qed tgħid jien ma nemminx f'Alla. Imma mbagħad jien naf il-valuri tiegħek inti qed tgħid xejn dwarhom. Li tkun umanist hija din l-idea li l-bniedem iħares lejh innifsu jisu biex ngħidlek biex isolvi l-problemi tiegħu innifsu. Imma wkoll li nippruvaw noħolqu dinja aħjar, li nippruvaw ngħixu b'mod etiku. Issa kif tgħid l-umanisti għandhom tip ta' gwidi, hemm ishom gwidi, meta l-għati ishom jgħixu fil-mod ta' kif il-ħsieb tagħhom huwa l-aktar komdu biex niftehmu. Ħanejdu hekk li tkun ateist u umanist mhumiex imorru ma' xulxin, ġifieri minnu ateist jista' jkun umanist. Sewa. Però mhux biss, fis-sens li l-umanist mhux għatejhu biss, irid ikun
iktar biex ngħidlek, hemm jisu dal-commitment extra biex nispjegalek, per eżempju li tkun ateist jista' jkun tkun nihilist. Ġifieri inti tgħid mela d-dinja ma tagħmilx sens, m'hemmx Alla, mela ngħix kif irrid, għax jisu xejn ma jagħmel sens. Aħna dik ma naqblux magħha. Bħala umanisti aħna mhux sempliċement ngħidu għax id-dinja ma fihiex sens. Ngħidu isma' vera ma nemnux li Alla ħalaq id-dinja. Imma minkejja dan, aħna responsabilità tagħna li nsibu l-iskop tal-ħajja tagħna, li nagħtu is-sens lill-ħajja tagħna. Kif nagħtuh dan is-sens billi naħdmu għad-dinja ħjar. Iktar u iktar li m'hemmx Alla qisu aħna responsabbli, ġvina wej kważi hemm iktar peace fiha, għax qed tgħid la m'hemmx Alla aħna rridu naraw kif ħansolvu l-problemi tagħna, jagħna aħna rridu naraw kif ħanejxu tajjeb ma' xulxin. U nieħdu d-deċiżjoni li nħallu dinja ħjar mill-issi bnija. Tajtni statement b'saħħtu ħafna qed li Alla ma ħalaqx id-dinja. Jiġifieri intom temnu fl-evoluzzjoni. Assolutament. Jiġifieri l-evoluzzjoni hija xi ħaġa li ħarġet mix-xjenza, u aħna kif semmejt ix-xjenza hija xi ħaġa ċentrali ħafna lina. Allura eħe l-evoluzzjoni xi ħaġa li anzi nixtiequ li din tkun xi ħaġa li issa tkun standard anke fit-tagħlim tat-tfal pereżempju, li nispjegaw kif l-evoluzzjoni waslet għad-dinja kif nafu għallum. Ġifiri, b'mod skiet, kif inħalqet id-dinja fil-fema tagħkom? Hemm ħafna mistoqsijiet fuq din fuq kif inħalqet id-dinja. Jien personalment nemmen li ma kienx hemm bidu tal-ħolqien. Ġifiri li l-ħolqien jgħaddi minn qisu ċiklu, aħna nsejħulha l-Big Bang fix-xjenza li minn hemmhekk beda l-univers kif nafuh illum, però x'kien hemm qabel għadha mistoqsija kbira. Il-fatt li aħna qisu fil-univers ma jinħolqux u ma jitkissrux affarijiet imma dejjem jinbidlu minn ħaġa l-oħra, jiena s'issa l-iktar ħaġa li issa tagħmel sens għalija li qatt ma kien hemm bidu. Però din hija xi ħaġa open u f'dal-każ fejn qatt m'hemmx jisu evidenza biżejjed biex naslu l-konklużjoni, nippreferi ngħid ma nafx milli nasal ngħid għax Alla ħalaq l-affarijiet jew nippreferi ngħid ma nafx. Kieku jien irrid insir umanista? X'irrid nagħmel? Kif issir umanist? Hemm xi ritwal, xi kors, xi tip ta' mamudija? Le ara biex niċċara l-ewwel nett, l-umaniżm mhux reliġjon. Ġifieri huwa aħna sejħulu filosofija tal-ħajja. Ġifieri hija sempliċement set ta' prinċipji li wieħed jgħix bihom. Ġifieri kif semmejt li isma' aħna responsabbli li nagħmlu d-dinja ħjar. Ġifieri once li inti taqbel ma dawk il-prinċipji, awtomatikament jew qas bistaf, inti tista' tissejjaħ humanist. Ġifieri m'hemmx ritwal biex tkun fil-komunità? Le, le. Però ġifieri biex nsemmiha la qed insaqsuha, għandna l-idea li pereżempju jekk twildet tarbija, ovvjament ħafna drabi l-ġenituri jekk huma umanisti mhumiex ħajamdu t-tarbija. Ovvjament il-libertà tagħhom ta' ġifieri, imma ħafna drabi ħajkun hemm dal-każ. Mela allura x'inhi ċerimonja alternattiva? Ma ninsewx li daw il-punt importanti fil-ħajja mhumiex xi monopolju ta' reliġjonijiet. Il-ħajja qiegħda tiġi ċelebrata minn dejjem. Jekk twildet tarbija f'kull perjodu tal-istorja tal-umanità b'xi mod ħajkun hemm xi ċelebrazzjoni. Issa l-umanisti kif jiċċelebrawha din? Aħna nħallu fejn jidħlu ċerimonji nħallu ħafna f'idej il-ġenituri. Ġifiri, jekk għalihom il-ġenituri dit-twelid ta' tarbija fisret xi ħaġa, dik għalina l-importanti. Ġifiri, ħafna aħna ċerimonji tagħna mhumiex xi ħaġa scripted, xi ħaġa li teżisti. Aħna meta nagħmlu, jiena naħdem ukoll bħala ċelebrant, niltaqgħu mal-persuni konċernati u nistaqsuhom nagħmlu speċi ta' interview biex nifmu għalihom xi tfisser it-twelid ta' din it-tarbija. Per eżempju, għal fejn jażlu dak l-isem, b'liema valuri jixtuqu jrabbuha. F'ċertu sens hemm similarità ma' jinna fil-Mamudija, imma separata u bil-mod umanist. Per eżempju, jekk jiena ngħid isma' din it-tarbija, nixtieq inrabbija jiena valuri li jinna ftilqa l-ħadd ieħor, li tkun turi ħniena mal-oħrajn, li tħaddan il-valur tal-verità, tal-onestà. Ġifieri dawk huma eżempji ta' valuri li jiena nista' ngħid isma'
nishtiq nrabbi din it-tarbija hekk u jinna fażilti la dal-isem għax nixtieqha tgħix dawn il-valuri. U anka ġieli ninvolvu wkoll l-idea tal-parrini li inti tgħid ismara dan huwa role model li nixtieq li t-tarbija tħares leħ u li f'każ li niġi nieqes jiena hemm dal-persuna li jisu ħajjieħu over it-trobbija u l-gwida ta' din it-tarbija. Twemmin ikollhom ġranet fejn niltaqgħu, jinnaf jagħmlu quddies, ċerimoni, laqgħat, intom x'tagħmlu? Kif semmejt, nimmarkaw mod ċelebrattiv punt importanti fil-ħajja tal-bniedem. Kif semmejna meta titfilet tarbija, pereżempju, tiġ, anke funeral, forsi nistgħu mbagħad niftħu ftit iktar fuq ukoll. Mbagħad hemm anke ġranet speċjali li pereżempju normalment naqbdu l-ġurnata ta' meta jibda s-sajf, pereżempju, jew meta tibda x-xitwa. Li daw minn dejjem kienu punti importanti fil-kalendarju tal-bniedem. Meta inti innaf kif meta tibda x-xitwa pereżempju nafu, infatti aħna l-Kristjani ċelebraw il-miliet ftit wara, li huwa 25 December, hemmhekk fejn tibda x-xitwa, 21st proprja. Imma dejjem kien hemm dis-sinjifikat marbut mad-dawl, max-xemx, mal-istaġuni. Ġifieri ħafna drabi dak 21st June li jaħbad il-bidu tas-sajf jissejjaħ Humanis Day. Ġifieri fil-verità mhux importanti l-ġurnata, imma trid tagħżel ġurnata fejn isek qed tiċċelebra u tfakkar inti minn inti. U x'isir f'din il-ġurnata? Għandkom xi ċelebrazzjoni speċjali? Aħna jkun hemm pereżempju innaf xi lecture jew xi tip ta' konferenza jew xi tip ta' laqgħa isu biex narġgħu naħsbu ftit fuq il-prinċipji umanistiċi. Però di mhix xi ħaġa ġifieri fissa, mbagħad jiddependi mill-pajjiż, mis-soċjetà li tkun x'jippreferu, kif jippreferu jiċċelebraw dan. Isu bħal irtir biex niftehmu. Per eżempju, imma ġbid dam mhix xi ħaġa fissa, kif semmejt l-umanizmu mhuwiex fis-sens ta' reliġjoni organizzata kif nifhmu, ġifieri huwa sempliċement filosofija tal-ħajja, sempliċement grupp ta' nies li jaqblu fil-prinċipju u ġew flimkien biex ifakru dan il-mument darba f'sena li isma' aħna naqblu fuq dawn il-valuri, nixtieq inkomplu naħdmu għal dinja aħjar. Naraw fejn qed noqsu, fejn qed fadal x'naħdmu għad-drittijiet tal-bniedem. Għax fil-verità kull soċjetà dejjem għandna ħansejħilhom blind spots aħna. Dejjem hemm xi ħaġa li qegħdin noqsu jien naf lil xi grupp ta' nies fis-soċjetà li forsi għax m'għandhomx leħen b'saħħtu biżejjed inħalluhom fil-ġemm. Jiġi tajjeb li dawn dawn l-affarijiet nibqgħu naħdmu fuqhom biex inkomplu ma nħallu l-ħadd lura bażikament. L-umanisti peress li jemmnu ħafna fil-libertà tal-bniedem. Fejn jieħdlu persuni LGBTIQ, aħna ninkoraġġixxu ħafna li jkun hemm ftuħ. Ġifieri, fatti aħna konna fost l-organizzazzjonijiet li konna protestajna biex ikun hemm il-liġi pereżempju li jistgħu jiżżewġu persuni LGBTIQ. Infatti konna diversi ċerimonji ta' żwieġ kull sena ta' persuni LGBTIQ li jagħżlu ċerimonja umanista. U da minħabba l-fundamenti li ovvjament l-umanizmu huwa bażat fuq. Jekk tneħħi dal-ftuħ u din l-libertà tal-bniedem li jesprimi lilu nnifsu, hemmhekk tkun qed tneħħi xi ħaġa ċentrali mill-prinċipji umanisti. Sakemm kif għedna l-libertà ma tintużax biex tweġġa' lil ħadd ieħor, għalija billi raġel u raġel jew mara u mara jħobbu l xulxin, ma nara l-ebda mod kif qegħdin itelfu l-libertà ta' ħadd ieħor, jew qed jagħmlu ħsara lil ħadd ieħor. Għalmin forsi tfisser l-iktar li isma' qed inwiegħek li ħanejx miegħek għall-futur għal dejjem. Mela dik tkun l-enfasi tat-tieġ pereżempju. Aw min forsi t-tieġ għalih iktar qed ifisser isma' aħna għandna daqshekk żmien flimkien nixtieq niċċelebraw din relazzjoni sabiħa li għandna flimkien. Jisu jħares daqsxejn iktar lej x'kenna u x'għandna s'issa. Allura pereżempju bħala ċelebrant jiena nintervista lill-koppja, nifhem huma x'jixtiequ jgħidu xulxin, jagħżlu kliem huma normalment, nifhem l-istorja li waslithom għal del punt u nirrakkontawha waqt it-tieġ, nagħżlu qari li jfisser għalihom, nagħżlu mużika li għalihom hija sinifikanti. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar mbagħad anke jistgħu jagħżlu simboli, mhux bil-fors pereżempju ċurket. Ċurket huwa sempliċement wieħed mis-simboli li jistgħu jagħżlu. Eżempju hawn koppji li letteralment jagħmlu oqda
li ġejja minn ċertu tradizzjonijiet ta' pajjiżi oħra, pereżempju. Hemm koppji oħra jippreferu ikollhom kontenitur bir-ramel blu, pereżempju, kontenitur bir-ramel isfar, il-ħajl toħ flimkien waqt iċ-ċerimonja, ovvjament ir-ramel ħadd ma ħeqgħod jerġa' jifirdu, biex isar ħaġa waħda dak ir-ramel. U hemm diversi simboliżmi oħrajn. Aħna dejjem nagħtu l-possibbiltajiet u l-koppja tagħżel li mbagħad. Semmejt li nqraw ċertu kitbiet. Min fejn jiqraw il-kitbiet? Tażlu xi kotba partikolari jew għandkom xi kotba li taqraw minnhom? Fil-verità għalina l-letteratura umana kollha hija tajba. Ġifieri dak li jekk il-kopja li hemm tfisser hemm xi ħaġa ta' valur f'kull ktieb li jistgħu jażlu. Però biex il-liġi Maltija jekk ikun tieċ legali, jekk dak it-tieċ qed isir li l-kopja legalment ġew miż-żewġin. L-istat, hemmhekk hemm liġi li ma tistax jinqara text religjuż. In ġenerali, l-maġġoranza tal-umanisti ma jemnux. U din tkomplittina iktar motivazzjoni ngħid għalija li jinħallu legat pożittiv f'din il-ħajja. Li din hija l-ħajja waħda li għandna qasira ħafna u f'dal ftit żmien li għandna nixtiequ noħolqu din aħjar, nixtiequ naħdmu kif semmejt, jiġifieri biex ma jibqa' ħadd lura biex ikun hemm id-dritti tal-bniedem. Nemmen li dik li tħalli warajk, dik li ħajibqgħu jiftakru n-nies, dak it-tajjeb li ħallejt warajk. Naħseb li jiġri eżempju wara li tmut. Bħal ma jiġri mill-annimali kollha u mill-pjanti, speċi nerġgħu nsiru materja organika. Jarġa' speċi kif ngħidu trab kont trab terġa' ssir. Biex inkunu preċiżi, aħna l-ewwel għedna li kulħadd jgħaddim id-difna. Imma fil-verità aħna bħala Kattoliċi mdorrin bl-idea ta' difna. Imma di mhix xi ħaġa li fid-dinja kollha bil-fors kulħadd jindifen. Ovvjament hemm kulturi oħra jippreferu pereżempju jaħarqu l-ġisem. U di xi ħaġa li xorta tista' toqgħod mar-ritwal biex ngħidlek humanist. Sadax jinvolvi. Aħna nintervistaw lill-familjari li jiftakru l-persuna ħajja, biex l-aħħar mill-aħħar aħna naraw għadi bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' dik il-persuna. Ġifieri aħna interessana ħafna isma' inti kif tiftakara din il-persuna, x'inhu ma l-istejjer li għalik jibqgħu ifissru, x'inhu t-tajjeb li ħalliet wara din il-persuna. U forsi naf xi qari li kien sinifikanti. Ġifieri nażlu dal-qari, nażlu mużika li tmur maċ-ċerimonja. U normalment kif qed ngħidu nifukaw ħafna fuq l-istorja tal-persuna u l-legat li ħallit warajha. U l-ġisem xi sir minnu? Jekk ikun tfin normali, ġifieri normalment iċ-ċerimonja umanista issir ma' ġenb il-qabar. Normalment, għax bħalissa qed m'hemmx qisu post bħalma ngħidu knisja, allura fil-futur jekk ikun hemm xi sala fejn jista' jsir il-funerali umanisti, forsi tintuża dik. Imma in-ġenerali jsir ma' ġenb il-qabar. Jekk qatt tkun difna, jekk tkun kremazzjoni, tkun kremazzjoni. Semmejt li inti ċelebrant. Xi ġifieri li tkun ċelebrant u kif issir ċelebrant fl-umaniżmu? Li tkun ċelebrant hija kwistjoni li inti tagħmel it-training li jkun hemm bżonn. Aħna l-ewwel grupp Maltin li bdew jagħmlu daw iċ-ċelebrazzjonijiet, konna ġibna grupp mill-Ingilterra u tagħna ġimgħa training fuq inti kif tintervista n-nies, kif toħloq l-istorja, x'tip ta' ċerimonja tagħmel, kif tippreżenta s-simbolizmi, ġi affarijiet prattiċi ħafna kif inti fl-aħħar mill-aħħar ħadd tagħmel din iċ-ċerimonja. Fl-aħħar mill-aħħar ġifieri kull bniedem m'hemm xejn speċjali li tkun ċelebrant, imma sempliċement li tkun trenjat apposta biex ovvjament noffru servizz professjonali kemm jista' jkun. La darba tagħmel dan il-kors. Kif tiġi kwalifikat li inti issa tista' tkun ċelebrant? Ma nafx isir x'tib ta' eżami. Eżatt, nagħmlu speċi ta' nsejħela mock ceremony li inti dak li jkun qudiem it-trainer tiegħek ħadd tagħmel eżempju ta' ċerimonja. Anka normalment pereżempju nażlu xi nies li ħajkunu ta' parsi ħajżewġu, pereżempju allura ssir l-intervista magħhom biex ngħaddu l-proċess kollu, u mbagħad dak li jkun naraw jippreżenta dik iċ-ċerimonja. U ovvjament waqt it-training ikunu qegħdin nosservaw ukoll iċ-ċelebranti ġodda kif qegħdin jitgħalmu u jekk għandhomx speċi l-kapaċità biżejjed li jkunu ċelebranti. Infatti dis-sena kellna l-ewwel ċerimonja biex nsejħelek ta' coming of age.
li jisa biex ngħidlek jisa bħal Griezma, li isma int qed tgħid jiena issa kbirt. M'għandhomx il-ġenituri issa qegħdin ishom jieħdu ħsiebi totalment, issa jiena qed nieħu ċertu responsabilità li naf iktar x'inhu tajb u x'inhu ħażin. U jien iktar nixtieq nagħżel il-valuri li nixtieq ngħix bihom għalija nnifsi. Ir-reliġjon ma ġietx inevikju, aħna llum il-ġurnata speċi nassumu għax dejjem drajna bil-Kristjaneżmu, bl-Islam u bir-reliġjonijiet il-kbar l-oħra. Isom il-mumenti importanti f'ħajjitna u matul is-sena dejjem marbutin b'xi mod ma' reliġjon ħafna drabi. Ġi għandek il-festi, għandek il-flajt, il-miliet. Imma bħala umanisti ma naraw l-ebda diffikultà li naqbdu daw l-affarijiet li għax naħseb li l-bniedem fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti għalih ir-ritwal. L-bniedem maħluq li jrid jiċċelebra, jrid kultant żmien ifakkar lilu nnifsu. Importanti li inti tagħmel ċertu ritwali quddiem il-familja u l-ħbieb, għax dawk ħajbqgħu sinifikattivi. F'Malta, apparti li l-maġġoranza kbira huma reliġjużi, għandna jgħidulhom maġġoranza pjuttost konsiderevoli fil-fatt jekk wieħed jiqis l-ammont ta' persuni jiġu ħadd inter kontradiċenti it-tieni tip ta' reliġjon. Actually mhux reliġjon imma l-kelma hija bl-Ingliżi hija life stance, bil-Malti naħseb il-pożizzjoni li wieħed jieħu fil-ħajja. Għandna madwar 5% tal-popolazzjoni qed ngħidu Maltin u barranin, fil-fatt fost il-Maltin toqrob għal 2%, fost il-barranin li jgħixu f'Malta toqrob mal 15%, ġifieri il-maġġoranza ta' daw il-persuni huma barranin. Li ma jħadunu l-ebda reliġjon. Issa, meta int ma tħaddem l-ebda reliġjon ma jfissirx li inti ma temminx falla, hemm uħut li sempliċement jirrifjutaw ir-reliġjonijiet istituzzjonali u xorta jkollhom twemmin personali f'xi Alla jew divinità, etc. Fil-każ tal-umanisti, l-umanisti hija bħala assoċjazzjoni hija realtà ta' dawn 100-120-30 sena, mhux qed nitkellmu Malta. Malta hija ħafna iktar reċenti, ma qed nitkellmu l-Amerika, l-Ingilterra, Skozja. U hija realtà li ta' żvilupp fil-ħajja tal-bniedem fejn li wieħed jagħmel il-mistoqsijiet u kif għedna mistoqsijiet li f'dan każ iwasslu li ma teżisti ebda realtà wara din il-ħajja, m'hemm l-ebda divinità, però li jiltaqgħu flimkien u jiċċelebraw l-idea ta' morali, etika, tolleranza. F'da sens l-umanisti jaqsmu ma movimenti oħra umanisti tul sekli, ġifieri jeżisti l-umanizmu tal-pagani, jeżisti l-umanizmu tar-Rinaxximent, jeżisti wkoll umanizmu kattoliku. Fil-fatt hemm prinċipji li kemm l-umanisti u kemm il-kattoliċi almenu fuq il-wiċċ jaqblu fuqhom, ġifieri d-dinjità umana, id-drittijiet umani u l-iżvilupp sħiħ ta' kulħadd. Imbagħad kif jgħid l-Ingliż, the devil is in the detail, ġifieri kif wieħed jinterpreta dawk il-prinċipju mbagħad jinbidel. Però proprju hemm fejn toħroġ il-ħtieġa iktar ta' tolleranza u dialogu. Ma jfissirx għax persuna ma temminx dak li nemmen jien mela nistmerra, nirrabja, nikteb kontrija, dan barazz. Għax ħafna drabi l-intolleranza hija sens ta' insigurtà. Jien minix kapaċi inqajjem id-domandi fija nifsi u nweġibhom. Allura li wieħed jitjagħmel hija li l-ewwel qabel kollox ikun wieħed persuna fit fittix, però dejjem fi dialogu. Dialogu mal-oħrajn u anki dejjem fi ħdan il-komunità tiegħu, ġifieri mhijiex mixja tiegħi personali, ma hija mixja jekk qed nitkellmu l-umanisti, jekk qed nitkellmu kattoliċi, musulmani, dejjem fi ħdan
komunità, religjonijiet, life stances, maġġoranza ta' drabi jadejjem fih dan tradizzjoni li rċevejna mingħand ħaddieħor u nies li jaħsbuha bħali, jew li jinterpretaw il-ħajja bħali.